L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Għandna bżonn mentalità ġdida bi sforz kollettiv biex nieħdu ħsieb pajjiżna. Dan kien kliem is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield hekk kif indirizza roundtable discussion ma' bosta qdiet mhux governattivi, volontiera u stakeholders ewlenin li jaħdmu fil-qasam ambjentali sabiex jitwassal il-messaġġ dwar il-ħtieġa li nsaħħu riżorsi għat-tindif fil-lokalitajiet ta' pajjiżna. Bedingfield saħaq li l-indefa pubblika għandha tkun priorità għal kulħadd u l-għan ewlieni ta' din id-diskussjoni u li jisma' direttament minn għand in-nies involuti sabiex issir diskussjoni dwar kif il-gvern, l-qdiet u n-nies jistgħu jaħdmu aħjar flimkien. Kien skambju ta' idejat importanti għalija li niltaqa' ma' laqdiet ambjentali li jagħmlu clean-ups il għaliex l-ewwel nett nisma' minn għandhom. Naraw kif nistgħu ngħinu aktar lil xulxin għaliex biex neħdu ħsieb pajjiżna irridu nagħmlu dan bi sforz kollettiv. Dawn l-organizzazzjonijiet qegħdin jagħmlu fl-opinjoni tiegħi qatt soċjali, naħseb illi l-eżempju tagħhom għandu jkaxkar bħalma eżempju ħażin jitkaxkar għandu jitkaxkar ukoll eżempju tajjeb. Preżenti għal din id-diskussjoni kien hemm ukoll id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni, is-Sur Ramon De Guara, fejn elenka numri u statistiċi rigward ix-xogħol tad-diviżjoni. U spjega kif din id-diviżjoni rċivit ma' 3994 rapport fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena. F'kumment ma' News, is-Sur De Guara sostna li din id-diskussjoni setejn lill-industrija tat-tindif f'pajjiżna. Ovvjament l-okkażjoni tal-lum hija wkoll sabiex nisimgħu anki x'għandhom xi jgħidulna l-stakeholders fl-industrija tat-tindif, jiġri qegħdin naraw NGOs li organizzaw clean-ups, prattikament nafu l-problemi komuni li għandna bejnietna qegħdin nesperjenzawhom aħna wkoll, però lesti kommessi li anki nisimgħu aktar lil dawn l-NGOs sabiex l-industrija tat-tindif f'pajjiżna intuha dik il-qabża fil-kwalità li jmiss.